hija konferma ta' kemm il-poplu qed japprezza u japprova x-xogħol li qed jagħmel il-Partit Laburista fil-Gvern. Ġifieri aħna għandna daw 6 snin badna rotta li nkabru l-ġid fil-pajjiż, li nqasmu l-ġid li qed noħolqu u jidher ċar li l-poplu ġġudika l-Gvern b'mod pożittiv. Ġifieri aħna konna nafu waqt il-kampanja elettorali kif kampanjajna qablu 6 snin ta' Joseph Muscat ma l-aħħar 6 snin ta' Lawrence Gonzi. U jidher bla dubju b'mod iżjed enfatiku kważi ma jistax ikun rebħa storika l-ikbar rebħa li qatt kellu partit fis-storja politika Maltija illi il-poplu qed japprezza u qed japprova. Li qbadna ġifieri d-direzzjoni li qegħdin fuqha ħankomplu għaddejjin biha. Kollu għandna l-approvazzjoni tal-poplu. Fuq livell Ewropej jidher ukoll li l-poplu fehem illi il-deputati parlamentari Ewropej Maltin iridu jagħtu appoġġ lil pajjiż, iridu jmexxu quddiem fit-tajjeb l-isem Malta u jidher illi kif qal ukoll il-Prim Ministru il-Partit Laburista jkun qiegħed jikseb ir-raba' siġġu. Ovvjament ir-riżultati uffiċjali joħorġu aktar tard matul il-ġurnata, il-predictions tagħna huma f'sens pożittiv. Ifisser ukoll illi fl-Ewropa ħajkun hemm iżjed persuni li qegħdin jirrappreżentaw il-Partit Soċjalista Ewropew u allura l-idejat liberali, idejat li huma kontra il-moviment populista, il-moviment tal-lemin estrem li hemm l-Ewropa u allura jkompli jfisser li d-direzzjoni li għandna f'pajjiżna nistgħu wkoll naħdu għalejn l-Unjoni Ewropea.